Attivisti tal-moviment Graffiti u Kamp Emerġenza Ambjent spiċċaw imkaxkrin il-barra mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit wara li daħlu fl-uffiċini tal-Awtorità tal-Ippjanar waqt laqgħa tal-bord li għal darb'oħra ddiskuta pompa tal-petrol, din id-darba fiż-Żejtun. Diskussjoni li waslet biex il-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar ivvota kontra l-applikazzjoni għal din il-pompa li l-applikazzjoni kienet biex issir l-wegħdi. Fost dawk li vvutaw kontra l-applikazzjoni kien hemm ir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni fil-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar Martes Portelli. Jirriżulta li l-applikazzjoni ġiet miċħuda b'10 voti kontra u vot wieħed biss favur, fejn kienet l-aġent chairman tal-bord Elizabeth Ellul li vvutat favur peress li skonti ma kien hemm l-ebda oġġezzjoni mill-awtoritajiet tat-trasport u dawk tal-agrikoltura. Il-vot kontra dan l-iżvilupp ittieħed wara li aktar kmieni numru ta' attivisti marru jipprotestaw ġewwa u barra l-uffiċini tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-gruppi qalu fi stqarrija li l-protesta kienet azzjoni diretta illi kellha lan li tenfasizza l-fatt li 9 xhur sħaħ wara l-wegħda tal-awtoritajiet li se tiġi riveduta il-Fuel Service Station Policy preżenti l-ebda tibdil għadu ma sar sissa. Fi stqarrija ż-żewġ NGOs qalu li l-policy preżenti tippermetti l-bini tal-hekk imsejħa pompi tal-petrol enormi jew inkella aħjar ċentru kummerċjali fuq art naturali u agrikola markata bħala ODZ. Qalu li qed jesiġu li l-proċessar tal-applikazzjonijiet pendenti kollha għal pompi tal-petrol ODZ jiġi sospiż sakemm il-policy riveduta tidħol fis-seħħ. Waqt il-protesta, l-attivisti ġarrew messaġġi u daqqew diversi strumenti tal-mużika waqt li kantaw slogans dwar is-suġġett fil-preżenza ta' ħafna pulizija. Dan wara li aktar kmieni tul il-protesta, l-attivisti rnexxilhom iwaqfu l-laqgħa u anke mblukkaw id-dħul għall-uffiċini. L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA ippreżentat ir-reviżjoni tagħha tal-policy f'April li għadda u ssuġġeriet li l-policy m'għandix tħalli pompi tal-petrol ġodda jinbnew jew jiġu relokati fuq art ODZ. Madankollu, l-Awtorità tal-Ippjanar minflok ma ħadet passi immedjati biex tibdel il-policy waqfet il-proċess. Kien biss f'Lulju li għadda 3 xhur wara r-reviżjoni tal-ERA li l-Awtorità tal-Ippjanar fetħet konsultazzjoni pubblika dwar dan. Dan ifisser li jekk il-policy se tkun diskussa minn kumitat parlamentari, kif huwa normalment il-każ, il-policy riveduta ma tistax tiġi approvata qabel Ottubru minħabba l-btajjel tas-sajf. Sa dan it-tant, applikazzjonijiet ġodda għall-iżvilupp ta' pompi tal-petrol qegħdin jibqgħu jiġu mitfuqa, apparti dawk li diġà kienu qegħdin jiġu proċessati. Id-daqs tal-pompi tal-petrol li huma pendenti u li ġew approvati huwa 7 darbiet daqs il-fosos tal-Furjana. Bħalissa hemm 12 l-applikazzjoni pendenti fuq art ODZ b'daqs totali tal-fuq minn 52,000 metru kwadru. 4 pompi tal-petrol b'daqs totali ta' 12,000 metru kwadru diġà ġew approvati.